L-erba l-Ministru Joe Kassar indirizza konferenza tal-aħbarijiet qasira fiċ-ċimiterju tal-Addolorata u ħabbar li għadu kif ġie publikat avviż legali li ser jiftaħ it-triq biex jinbigħu 3,000 qabar ġdid fl-istess ċimiterju. Madankollu fl-istess konferenza tal-aħbarijiet ingħad li sabiex dawn l-oqbra jkunu jistgħu jintużaw qatt irid isir ix-xogħol ta' restawr u manutenzjoni fiċ-ċimiterju fejn it-tender għal dan ix-xogħol għadu lanqas biss ġie aġġudikat. Għal-Ministru Joe Kassar il-fatt il-ħabbar dan il-proġett tal-oqbra illum m'għandux jaqsam mal-fatt li qegħdin lejliet elezzjoni ġenerali. Qegħdin lejliet elezzjoni oħra, din hija lixka oħra. Assolutament le. Mistoqsi kemm hemm nies li qegħdin jistennew biex jixtru qabar, il-Ministru Kassar qal li hemm ma' 6,000 persuna fil-waiting list, fejn uħut minnhom ilhom jistennew madwar 20 sena sħaħ. Ġifieri iktar persuna li ilha fuq il-waiting list. Għandkom idea? 92 to inform 1992. L-oqbra ser ikun qegħdin jiswew 5,000 euro l-wieħed.